il-klijenti tagħna illum qabdet l-agrett abjad. Kull parti tal-agrett abjad għandha skop speċifiku mit-tul tas-saqajn, il-forma tal-munqar, l-elastiċità tal-on u saħansitra l-pożizzjoni tal-għajnejn. Kollox maħsub biex dan l-agrett jirnexxielu jaqbad il-priża tiegħu b'kapaċità kbira mill-ambjent li rari iwarrab minnu. Dak tal-ilma baxx. F'pajjiżna din l-ispeċi tista' titgawda matul is-sena kollha, speċjalment fl-inħawi tas-salina. Ara xi ġmiel ta' sfur. Sabiħ ħafna, Ħafna sabiħ, ħafna. Jiena llum qed nieħu gost. Għax Ruben. Illum dejset gost. Dejn nieħu gost, imma llum qed nieħu gost ta' iktar partikolari għax inħoss isni figurin fil-programm. Xax minn qed tagħmel xejn bidejk. Għax is-soltu ħeddi maddej. Imma ġaħdimt qabel, jiġifieri. Eżatt, ikoddem qabel imma hekk taf kif qed lis mhux dejjem inti qed tkun il-figurina, is-sabiħa ta' Għax jienu ħdimt il-ġranet ta' qabel nagħmel il-paperwork. Kien tkun qed tagħmel il-kreattività, u allura kulħadd jagħmel xogħol u mbagħad niltaqgħu biex neħdu pjaċir għal din is-sija għax verament hija xi ħaġa li taffaxxinani u kif qed nagħmlu issa li qegħdin niżviluppaw is-sett tagħna propju quddiem għajnejn it-telespettaturi hija xi ħaġa illi hekk qatt m'għamilt bħala, allura qed nieħu pjaċir nagħmilha. Iva, ħanka jiena. Mela, issa Jiena qed nieħu pjaċir nara propjament. Vera x'tara ssir. Issa fim tal-fej Ruben, inti għamilt dak it-tejp. Biex nimxi miegħu. Għax di darba flok qed tisboħ minn fuq għall-isfel jew formata slaleb. Qed jimxi. Forma tiegħi. Jew tiegħi li jgħidu li salib. Qed timxi b'mod diagonali. U allura t-tejp għenek biex. Il-tejp jennek biex ovvjament meta tkun fuq il-ħajt qed timxi għandi gwida. X'inkellek ma tagħmilx it-tejp, inti meta tibda tajjeb u tispiċċa min jaf li ma disin tispiċċa tagħmel. U jien nixtieq lid-direttur jurina ftit id-differenza bejn daw it-tnejn għaliex. Mela, qed nagħmluhom it-tnejn llum, Karlo, vera? U jekk tara mill-viċin għax dak sar b'mod diagonali u dan sar b'mod il-fuq u l-isfel, se tara id-differenza bejn iż-żewġ. Eżatt, qed turi id-differenza bejn żewġ ħitan. Il-kulur ivarja ftit għalkemm it-tnejn bil-kulur debini. Imma l-effett tal-pattern kif ħareġ. U l-effett kif qed joħroġ inti skont jekk inti għandek kamra tas-sodda jew għandek kamra tal-pranzu li tixtieq tagħmel daw l-effetti fuq il-ħajt għandek daw l-alternattivi x'tista' tagħmel. Dan iqarreb ftit lejn idea. Mod ċar issa, grazzi lill-kameraman tagħna. Mela, iċ-ċar iqarreb ftit daqs li kieku qed tagħmel wallpaper. Issa biħaj li inti mhux qed tuża l-wallpaper imma qed tagħmlu inti u qed toħloq dak l-effett. Veru, su wallpaper toqgħod qis. Iva, li ieħor tajjeb, pereżempju jekk għandek bib kbir jew tieqa kbira u inti trid li jkollok rifless tad-dawl li jidħol minn ġod tieqa u joħloq dak l-effett isu qed joħorġu ir-raġġi, id-dija. Allura, tagħmilha b'mod diagonali. Din l-interpretazzjoni tiegħi. U li għadek kif tajtni idea, kemm sabiħ illi naqsmu għal-kreativita x'tispira lil xulxin meta tbed. Inti qed li isu jekk ikollok bib. Min qed ngħid ara jkollok bib ikraħ jew li dejqek tista' tisbaw pereżempju. Iva, tista' tibqa' dej bil-ħajt bil-bib kollox. Illum il-ġurnata qed issiru wkoll trend internazzjonali li inti jkollok kamra il-kelma eżatt insejt imma isek tfajt dlanda zeba u fej il-qatt u żbajt kullum kien kulur wieħed. Hija idea Ġorġjana, ġifieri ġej miż-żmien l-era Ġorġjana fl-Ingilterra dak iż-żmien aħna konna taħt l-Ingliżi, ovvjament. U tagħti dera kompletament differenti tal-ispazju tiegħek. Fil-fatt, anka l-idea tal-istudio li aħna dejjem indawru naraw x'ħan ivvintaw dejjem impoġġu affarijiet ġodda, hija biex aħna l-istudio dejjem nagħtu idejat lin-nies ta' x'jistgħu jagħmlu anke b'affarijiet li diġà għandhom id-dar. U kif nistgħu nżejnu bihom, kif nistgħu nirranġaw, kif nistgħu ndawru. Jiena id-dar ma jkunx hemm oġġett li jibqa' dejjem fl-istess post. Għax meta nara xi ritratt. Inkun naf li hija dik ir-rokna, imma dejjem tidher differenti. Eżatt. U ngħid ara Karlo nerġa' biddel xi ħaġa, imma hija xi ħaġa sabiħa. U naħseb il-bniedem ikollu bżonna dil ħaġa illi ibiddel daqsxejn l-ambjent tiegħu. U żeba lek toġobni. Għax illum għamilta.
ħadd biddel. Għada dejqitni Eżatt. u erġa' ġibta blu, per eżempju. Ok, jew għamilta bajda. Jew għamilta bajda. Jew għamilta roża. Jiġifieri, iż-żeba tista' tbiddilha l-kulur x'in trid u meta trid fil-verità. Ħafna nies jaqtaw qalbhom mill-kedda li jridu jqogħdu jresqu l-amara biex jisbogħod, imma dik hija parti mill-evoluzzjoni tagħna bħala nies. Inti ovvjament iktar ma tikber fleta, iktar gosti jistgħu jinbidlu. Imma forsi jista' jgħidilna ftit aktar Ruben, il-pinsell jgħinek ma tagħmilx diżastru jew le, mhux hekk Ruben? L-aħjar dejjem li inti ovvjament ħatati. Ġifieri dejjem qabel l-amara normalment aħna nattuha. Imma pereżempju hawnhekk għandek motti wisa ta' metru u xorta m'intix qed iċċappa. Biżżejjed, inti metru biżżejjed. Ġifieri importanti x'pinsell tuża wkoll u mhux xi wieħed ifexxex. L-għodda dejjem tkun ovvjament adattata għal ġob li kull qed tagħmel għax pereżempju rollers jeżistu ħafna tipi, pnies jeżistu ħafna tipi, ġifieri jiddependi għal xiex qed tagħmel. U din iż-żeba bil-pinsell mhux bir-roller. Iż-żeba bil-pinsell, ovvjament kif qedna qabel, skont kif tapplika l-pinsell, ovvjament ħajkollok texture differenti. Ekku. Grazzi Ruben, x'taħseb? Immorru naraw x'ħad tgħidilna Gwen. Tajt. Iju għandu kurzita. Għandna xi riċetta ġdida. Nimmaġina, ħannaraw. Idea ġodda biex tista' tagħmel bl-affarijiet li jifdallek. Ekku. Jiena sakemm ikun hemm. Tmurx issa llum ukoll imma. L-lum li mhux sejjer, imma qmejt biex imbabas naqal ħajt biex nara. Kif inhu, Jekk ikollix il-glitters nagħmel naqa' taħtajnija biex nidher naqra iktar. Ta' parsi għamilt il-make-up. Peress li figorin. Gwen, fidejk. Is-sajf u l-smoothies vera jmorru tajbin. Inti jogħġbuk l-smoothies? Jiena jogħġobni kull tip ta' frott. Kollu. Ekku. Speċjalment dak li jkunu wasal biex jitlaq. Eżatt. Idea tajba li nasruh. Eżatt. Nagħmlu smoothie. Aħna illum kien fadlinna l-frowli, kien fadlinna l-banana u ftit ġus tal-larinċ. Tajjeb li ngħidu li wieħed jista' juża kull inkwa frott li għandu Ekku. u jkun kreattiv kemm jixtieq. Imma aħna llum għandna dawn l-ingredjenti, ħanamlu kollox ġodan il-blender u ħajjiġi bħala smoothie. Bħalissa jekk f'naqra dik ix-xemx jekk fuq il-baħar jinżlu n-nasel, għax ovvjament xi ħaġa friska, xi ħaġa bnina bħal dejjem bħal ma nagħmlu dejjem nippruvaw li aħna. Da wieħed jista' jżidlu wkoll is-silġ. Is-silġ ovvjament, imma meta jagħmlu mbagħad għax inkella jiġi ħilma. Jekk jisħan mal-komplement, jiġifieri. Pereżempju dil-banana kienet qed tiswiet. Eżatt. Ovvjament mhux se narmuha u kemm ma nitħnu kollox. F'dan il-każ ħanitħnuh mal-frawli. Jiena ħanilħaq nagħmel hekk, u mbagħad inkompli inżid. Le, trid iżidlu il-liquid. Eżatt, għax ditlu il- Mela, ħanajdulhom x'żidna. Ħanżidu il-frott issa li jkollkom sewwa, ġifieri kwalunkwe frott huwa tajjeb. Eżatt. U il-yogurt normali, għax mhux ħajqogħdu kollha nkella ma jekk ħanitfgħuhom kollha. Taħseb? Għax hawn miktub. Eħe. U l-meraq tal-lumi ma mhux ħatinagħlaq hekk. Ħatinagħlaq. Mhux ħatinagħlaq. Qed ngħidlek ħatinagħlaq. Mhux ħatinagħlaq. Ingħalqet. All right, kellek raġun. Għandek? Raġun. Mela, f'temp ta' ftit sekondi. Letteralment. Ekku, l-smoothie tagħna huwa less issa aħna ħanqilbuh ġol-kontenatur, imma min irid ovvjament qiegħdu ġo botel u jieħdu pereżempju ix-xogħol miegħu jew il-baħar jistgħu wkoll. Nferraw ħarra kemm ġi sabiħ. Ħajrek, mhux vera. Anka l-kuluri sajfinek. Vera ġi sabiħ. Tu għattajt minn frott li kien ħajtla għamilna smoothie. Kemm zidnilu ftit jogurt u ħalib. U ftit meraq tal-larinġ f'dan il-kas. Imma jiena vera nixtieq induqu għax vera qed ħajjarni. Cheers. Cheers. U dan naqra silġjon, su għax f'dat temp perfett
Naftit zaħira silċ, ġifiri jek xarba vera li it's very Refreskanti. refreshing, eżat, u koll ovvjament tajba għas-saħħa tagħna. U tagħmilha 50 sekondi. 50 sekondi, ġifiri jekk per eżempju qabel ma tmorru x-xogħol, per eżempju tkunu tiddu tagħmlu xi ħaġa jekk tagħmilha imma mhux dejjem ilma, tagħmlu xi ħaġa bħal smoothie u tużaw l-affarijiet li jkunu ħajitilqulkom. Tajba wkoll naħseb jien għal dawk it-tfal żgħar li forsi ma jkunux daqshekk ċerti jekk iħobbu ċertu frott jew le. Inti tħobbu donnu għax mill-ewwel tibqa' nieżla. Vera ġi tajjeb. Eħem, tajba wkoll mhux għal fassi drinkers? Le. Fasiters. Insomma, ċaħġa. Għaldawk, hello. Iġifiri. Kont, ħanamlu ċara. Imma mbagħad Mbagħad rajt. Illum ma żommok ftiqaf biex iżommok biex. ejja ma noqogħdux nitkellmu niftħu l-kodba. Iġifiri, dak kien kollox mir-riċetta tagħna tal-lum. Ntaw diħla. Nintaqgħu f'programm ieħor u nagħmluhom xi ħaġa dejjem nirriċiklaw l-ikel tagħna. Brava Gwen, passoltu. Grazzi Molly u koll tal-paċenzja li tiħu bina. Tajba, niprofa żgur Gwen. Mela, issa wasal il-moment li nitkellmu mal-missidna li jmiss li hija Dr. Sandra Ġużdar Manin li hija biologa marittima u lillum għażiltinna topic li jiena niggustom ħafna daw il-kreaturi. Iż-żwiemel tal-baħar. Bl-Ingliż nafuhom bħala seahorses iktar. Taf li qatt ma rajt wieħed, vera nixtieq u ta' spiss mort nodos anki f'pajjiżi differenti għax inħobb jiena u għatorna xin naraw wieħed. Mhux faċli tarhom, issa ħanitkellmu naraw għal xejn dwarha. Però huma kreaturi partikolari ħafna, l-forma tagħhom. Ekku, għandhom rashom tixbaħ il-żiemel, għalhekk huma jgħidulhom seahorses. U anki kif jomu b'rashom il-fuq u jomu dal-mod, ġifieri mhux bħal kif tom ħuta normali għax huma fil-verità huma bħala huwa tip ta' ħut, speċi ta' ħut. Ġifieri taħt il-ħut jaqgħu. Eżatt, ekku. Imma vera jimxu dritti ħafna. dritti, Always rashom head up high. Imkabrili. Eżatt. Kolla l-istess jew hemm ħafna speċi differenti? Fil-verità hemm xi 50 speċi differenti u hemm anki daqsijiet u kuluri differenti skont minn fejn jinstabu. Issa, hemm minnhom illi milhomx l-instabu qed tgħidilha, jiġifieri daw. Ekku. Waħda mir raġunijiet hija minħabba li mhux faċli tarhom ukoll. Allura u anki daqsijiet differenti hemm minnhom żgħar ħafna sa tipo ċentimetru u nofs. Ġifieri immaġna biex tarax wieħed żgħar daqshekk imbagħad hekk imur jistaħbilek kemm tkun iktar diffiċli. Fil-fatt hemm xi 14 minnhom li għadhom kemm instabu dal-aħħar ftit snin. U min jaf kemm għad irridu nsibu. U min jaf kemm qatt ma nafux aħna xejn fil-baħar. Fil-fatt għandhom mod stramp ħafna ta' kif jirriproduċu. Ekku. U jirriproduċu f'numri kbar. Iva, ħafna. Fil-fatt, il-mara u r-raġel dawn hemm dak il-qisu courtship ngħidulhom kif jinnamraw naqra u dawn huma jażlu l-partner għal ħajjithom kollha. Lejali. Ekku, lejali. Eżatt. Jażlu partner li dejjem huma ħajżommu l-istess partner u hawnhekk nistgħu narawhom fil-fatt qegħdin flimkien hemm dak il-courtship behavior bejniethom qed jinnamraw. Xi ġmiel. U hawnhekk nistgħu narawhom kif ikunu mqabdin ma' xulxin, jużaw dembhom kif qed tara fil-filmat. Hawnhekk qed naraw il-mara qed tpoġġi il-bajt f'dak il-pouch li għandu r-raġel. Ir-raġel għandu qisu but u l-mara titfa' l-bajt ġo fih. Ara. Ekku. Mbagħad ir-raġel ħajżomm dak il-bajt għal numru ta' żmien, ġifieri fil-fatt ħajżommhom għal xi xahar u nofs u ħajjieħu ħsiebhom jom bihom u eventwalment dawn ifaqsu u ir-raġel iwellidhom. Fil-fatt meta jwellidhom daw ikollu anki kontrazzjonijiet, ġifieri l-istess bħal. Ġifieri vera maqluba f'dan il-każ. Hawnhekk nistgħu naraw fil-fatt ir-raġel qed iwelled u kemm huma ħelwin iż-żara għadhom ħerġin hemmhekk. Dawn meta jweldu numru kbar, ġifieri da jista' jkollu sa eluf ġosaqu. Nistgħu narawhom ħerġin u ftit, hawnhekk qed narawhom ftit, imma ġieli meta joħorġu ġifieri kull darba li jkun hemm kontrazzjoni joħorġu numru. Mhux ħażin hawnhekk qed narawhom fil-fatt. Ara kemm ikunu żgħar. Dejn mijiet ikun hemm? Mela, ekku. Ikun hemm mijiet kbar u
Ħaġ differenti, però Valerie li dawn naħseb in-nies jistgħu jkun qed ixebbħuhom mal-kangaru għax il-kangaru l-istess. Għax dak għandu Eżatt, għandu le marzeb. Marzeb, U marzeb iż-żgħir, ma nafx hekk l-annimal iż-żgħir jew il-pocket fil-fatt. Il-kunċett simili. Isu simili, però d-differenza hija meta għandek il-kangaru dak jibqa' jieħu ħsiebu. Xin iweldu, għax jerġa' jidħol ġol pocket jerġa' joħroġ. Tkun id-dar tiegħu għal żmien. Mentri daw once li joħorġu daqshekk, joħorġu du jfendu għal rashom, fil-fatt ħafna drabi jkunu gruppi jeħlu ma' xulxin permezz ta' dembhom u jiflowtjaw flimkien. Iż-żgħar. Imma mhux mal-ġenitur. Le, il-dawn irridu jfendu għal rashom. Mill-moment li jitwildu. Mill-moment li jitwildu, ġifieri għandhom ħajja diffiċli, mhux ħaġa faċli għax hemm il-predaturi, irdew kif jistaħbew, du jsibu l-ikel tagħhom, ġifieri il-ħajja tagħhom mal-ewwel tibda, irridu jaraw kif ħajfendu għal rashom. Jiena fil-fatt kont se nsaqsik tipo. Jiena qatt ma rajt wieħed kif qedlek, inti wkoll qed li għax jistaħbew jew ma taraħħomx u hekk. Imma meta tqis li jkun hemm daw il-mijiet li jitwildu minn żiemel wieħed, kif jista' jkun mbagħad li ma taraħħomx? Mela l-ewwel ħaġa irridu niftakru li alla volja jitwildu daw il-mijiet fil-verità mhux kollha ħajbqgħu ħajjin għax daw ħajkunu suscettibbli għal predaturi u ħut ieħor li jista' jkollhom, eċetera. Ġifieri dan numru taw anke hemm ħut li jista' jkollhom, ġifieri daw, speċjalment meta jkunu għadhom żgħar. Allura ftakar li għandhom isu skelettru jkun isu wiebes, allura anke biex jittiekel in-numru ta' predaturi ħajkun inqas, però insibu ġifieri tip ta' ħut li jkollhom. Issa però dawn jħobbu jistaħbew, ġifieri hemm minnhom jieħdu l-forma anki ta' ħaxix, ta' tip ta' ħaxix li jkunu qed jgħixu miegħu. Allura jkun diffiċli immens biex inti tarhom. Hemm minnhom anki jkollhom l-istess kulur ta' xi koralli pereżempju li huma jgħixu fihom. Hawnhekk qed naraw wieħed minnhom kif qed tarah jixbeħ alka, tip ta' sargassum ngħidula din l-alka, ġifieri jixbaħ ukoll l-istilla tal-baħar li rajna qabel. Ekku. Infatti dawn huma jidhom ishom draguni wkoll bħala ismijiet. U kif qed naraw jimxi bil-mod, ġifieri isek għandek ħaxixa qed tiflowtja. U aħseb wara meta jiġi ħdej il-ħaxixa da verament diffiċli ħafna biex tara. Il-kunċett ta' kamuflaġġ. Eżatt. Kif beda jgħid li ġejt illum jiena iva fil-bidu. Ekku, għax perfett, bil-perfett illum. Sajt konsiħor illum flok sirena kif għalliju. Ekku. Hawnhekk qed naraw fil-fatt l-istess kemm jagħmel kif qed jagħmel camouflage, l-istess kuluri tal-ambjent, ma jiċċaqlaqx ħafna u jimxi fil-fatt mal-mewġ tal-baħar, kif jiċċaqlaq naqmal kurrent tal-baħar jiċċaqlaq u ma jkunx faċli taraħ, diffiċli ħafna infatti biex taraħ f'dat tip ta' ambjent. Fil-fatt isek taħseb illi kiber xi ħaxix fuq. Eżatt. Ma dik hija l-istruttura ta' ġismu. Ekku, dardu niftakru veli li ħafna minnhom huma ftit ċentimetri bħala daqs. Fil-fatt minnhom ġifieri terġa' iżgħar kif qedlek li ser wieħed ċentimetru u nofs. Alla volja hemm ikbar li huma anki sa 35 ċentimetru, ġifieri minnhom jibdaw ovvjament ikunu iktar faċli tarhom. Però ma jgħixu fl-ilma baħar biss, jew isibhom anke fl-ilma baħar u Malta għandna anki ġi speċi fil-fatt. Ġifieri għandna ġi speċi. Fl-ilma baħar? Yes, huma protetti bħala speċi. Ġifieri inti ma tistax taqbadhom, ma tistax toħodhom, tista' tħares lejhom, toħodilhom ritratt u tagħmilhom biss, tuħu gostarhom biss. U f'baħar font jew f'baħar baxx? Fil-fatt insibu minnhom fil-baħar baxx u anke fil-baħar font. Hemm livelli differenti. Fil-fatt jgħidu li fil-passat kienu jinqabdu ħafna anke mis-sajjieda biżball. Meta jkunu qed jistadu bil-qasba u naf min kien jgħid li fil-passat kienu jinqabdu anki b'dal mod, imbagħad ovvjament jerġgħu iħarbu. Mas-sunnar ekku. U nimmaġina li anki meta jsir sajd biex biki. Iva, fil-fatt dik hija waħda mill-problemi Kunu xbik irqaq. Ekku, dawn speċjalment anki meta għandek tkaxkir li xbik li jsir tkaxkir, dik waħda mill-ar affarijiet għax ovvjament qed jinqabdu numru kbir. Da fil-fatt hemm stmat li kull sena jinqabdu ma' 70 miljun minnhom, ġifieri 70,000 żimel il-baħar, immaġina kemm għandek numru kbir. U fil-fatt u dik hija l-problema tal-bajkeċ għax il-bajkeċ jinqabdu ħafna speċi oħrajn li ovvjament m'għandhomx valur. Il-bajkeċ hija meta sajjiet joħroġ jistat u barra l-ħuta li jkun jixtieq jaqbad ħafna drabi jkunu anki klip il-baħar. Eżatt. U min jgħidlek hija tajjeb imma l-kelb il-baħar għandu postu wkoll fl-ekosistema. Ekku huwa tip ta' predator, top predator li għandu post ġifieri wkoll importanti.
Allura, meta inti għandek tip ta' sajt bħal tkaxkiret taqbad kollox. Allura inti mhux qed m'għandikx speċa selettiv, mhux selettiv. L-aħjar huwa sajt li jkun selettiv. Bħal meta semmejtlek bil-qasba bada mal-ewwel rali mhix il-ħuta li rrid u reġa' ħelsu bil-mod fil-baħar. Xi ħaġa li il-koll għandna nagħtu każ ta' Eżatt, hija importanti. Huwa wkoll sajt sostenibbli. Fatti ġili aħna semmejni fi programmi ta' qabel meta semmejna l-catch and release li saret Is-sajt sostenibbli. Kif nafuh aħna. Ma jittiklux u xek. Le, però jintużaw għandhom fil-passat speċjalment kienu jintużaw bħala għal-medicina, ġifiri kienu jintużaw bħala tip ta' medicina minn ċertu pajjiżi. Issa saret iktar diffiċli għax ovvjament jew huwa regolat jew inkella huwa projbit li taqbdu f'ħafna mill-pajjiżi. Kienu jinqabdu ħafna, fil-fatt jinixfuhom, mbagħad jagħmlu Għażiltilna polveri. ritratt inti fil-fatt ta' dawn iż-żumen il-baħar hawnhekk qed narawhom nixfin ħasra mela. Issa ħalli ngħidu jekk inqabad biżball li tużahu mbagħad huwa tajjeb. Mhux neċessarjament għax hekk inti huwa protett inti ma tistax iżommu. Xorta. Ekku. Imma jkun tard wisq xi kultant. Imma xorta ma tistax iżommu. Ġifieri tintrema xorta. Inti idealment jekk inti jkollok xi ħaġa bħal di meta jinqabad jippruvaw jeħilsuhom kemm jista' jkun malaj lura l-baħar. Imma anke jekk ikunu mejtin, inti ma tistax iżommu. Jekk inti huwa protett, inti dawn ma tistax iżommu. Sija jkun ħaj u sija jkun mejjed. Ma tkunx tista'. Interessanti ferm. Grazzi ħafna, grazzi Dr. Sandra tas-sem tiegħek matul is-sensiela tagħna kollha. Kenna ħafna aktar suġġetti li xtaqna niddiskutu miegħek imma l-ħin dejjem ikun limitat imma forsi f'sensieliet oħra min jaf xi darbax. Meta minna l-ewwel sensiela qed nadaqsek. Li serġajna minna oħra. Aħna hawnhekk se nofrulek rigal żgħir b'tifkira tagħna s'għandek naqra rigali mhux ħażin. Illum ħanu xi differenti, ħanu sapuna llum. Iva, dik hija xi ħaġa ġdida li introduċejna f'dan il-programm hija sapuna magħmula kollox ingredjenti naturali u nħadmet il-Palestina li hija xi ħaġa speċjali wkoll għal dan żmien. Grazzi għall-Eco Shop tal-Lup Djakonija Parroċċi. Grazzi Dr. Sandra. Grazzi lilek. Aħna se niltaqgħu minnaw u ftit momenti oħra u l-ħajtana mhix iġbielu għandi kurzita kbira ħammur nara.